Taqbel li l-gvern kellu jwaqqaf iċ-ċelebrazzjonijiet tal-karnival ħabba l-coronavirus? Fimni għaw, ma kien hawn xejn ma naqbex li kummerċ bħal dak it-twaffqu. Iva, Taqbel ma. naqbel. Taħseb li l-klabs ta' paċi finħabba l-coronavirus għandhom jalqu? Tagħmel sens. Iva, għax jiġu minn barra u jidħlu hemmu. Taħseb li da kollu għaġeb żejjed? ħajp jara naqra l-istorja. Naħseb li jaġbuna għax kultant biex mbagħad jgħidulek li bl-influenza normali iktar mutu mill-libija. Avolja tara naqra Azjatiċi u hekk tibża waħda u kollu mbagħad. Issa aħna anzjani. Iktar faċli li tiġi tattakka l-immune system tonqosu. Jiena nara li hija business imma, personalment, jew fatt bħal cancer u bħal fatturi oħrajn li jisu hemm element ta' business. Għandek supermarkets, għandek ħwienet, dan alert kollu, qed panik, hija business. Però fl-istess ħin hemm element ieħor perikolużi li l-ekonomija ta' fejn qed tiġi effettwata dina, donnu ħadd ma qed jirrealizza kemm niżla l-isfel. Nittamaw li tagħna tibqa' stabbli u ma tibdix nieżla. Il-maskra xrajtuha? Maskla le. Tal-karnivol? Firin ma tilbix maskra kif? Ux maskla. Le ma nixtrijiex. Għax il-maskra ma tipproteġikx. Issa forsi għad nixtrija wkoll, ma nafx imma. Inta milita xirja? Il-mami għamlita jina le. Sissa le, mommi, qalet laħa tagħmel. Il-mara kienet ħadet ħajjaret la mara ġejja l-gwerra. Għana xirrit nikol minn barra b'daħwienet. La, xejn għandi bli għandi d-dar ħanibqaw minn ixħamur noqgħod nixtri biex ikolli il-backups. Int ma miltix ix-xirja l-kbira ġifieri. Laqqas beħtina nagħmilha. Sejjaħlek meta jridek. Jiena npoġġih bħala barcode, kulħadd ħadd tasal is-sija tiegħu kif tasal. Issa korona u mhux korona. Ħa tasal. Is-soltu kemm tonfoq, llum forsi nfaqt iktar ħabba tal-coronavirus? Llum eżaġerajna. X'inhu jiġri bħalissa? Is-suq huwa kompletament differenti bħalissa, aħna dax-xogħol ma kienx preparat għal frar, aħna anke kellna nuqqas ta' staff għax frar aħna ma jkunx il-pik tagħna. Allura hemm il-ħasda mhux f'rigward ta' stokkijiet u hekk kollox hija tan-normal għax aħna għandna l-istors tagħna viċin tagħna. Ħaspeċi li ma laħħaqniex biha ma' d-domanda tagħna.